Is-Servizz Nazzjonali tat Trasfużjoni tad-Demm nida kampanja nazzjonali ġdida bit-tema ta' Super Donaturi li titfalenti fuq il-bżonn ta' donazzjonijiet tad-demm biex ikunu salvati l-ħajjiet. Il-kampanja sellem li donaturi tad-demm kollha bħala super eroj e kif b'donazzjoni waħda individwu għandu l-potenzjal li jsalva minn tal-inqas 3 ħajjiet li jkunu f'periklu. Waqt żjara fiċ-ċentru tal-Loti tad-Demm ta' Gwardamanġa, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn iltaqa' ma' wħud mid-donaturi u ħaddiema taċ-ċentru li qasmu l-esperjenzi tagħhom li jixprunawhom biex jagħtu d-demm b'mod regolari fl-istess waqt li jħajru lil sħabhom u lil qrabathom jagħmlu l-istess. Chris Fearn irrimarka kif is-Servizz Nazzjonali tat Trasfużjoni tad-Demm dejjem ikun minn ta' quddiem biex jaġġorna l-protokolli skont l-aħħar studji internazzjonali u jinvesti f'magni innovattivi biex ikun possibbli li aktar nies jagħtu d-demm. Fil-fatt fakkar kif is-sena li għaddiet twessaw il-parametri tal-eliġibilità tad-donaturi biex illum persuni ta' kull orjentazzjoni sesswali jistgħu jagħtu d-demm. Il-budget tal-Gvern għall-qasam tas-saħħa jaqbeż il-biljun euro. Budget li nużaw biex nixtru l-apparat, biex nibnu kliniċi, biex niftu starijiet ġodda, biex nħallsu professjonisti tagħna. U dawn huma kollha flus essenzjali biex insalvaw il-ħajjiet. Ma dan ukollu minkejja dal-equipment kollu, minn dal-apparat kollu, minn dal-professjonisti kollha, xorta għandna bżonn il-ġenerożità ta' ħafna Maltin u Għawċin illi jagħtu d-demm. Id-demm minkejja l-avvanzi kollha fit-teknoloġija għadu essenzjali biex isalva l-ħajjiet. Kull min huwa eliġibbli huwa mħeġġeġ biex jiddedika ftit ħin mill-ġurnata u jagħti d-demm biex ikun super eroj. Għal aktar informazzjoni dwar l-iskeda tal-Loti tad-Demm wieħed jista' jsegwi l-paġna fuq Facebook Blood Donation Malta.